F'dak li huwa tkabbir ekonomiku, Malta mistennija tirreġistra rati akbar minn taż-żona euro kemm din is-sena u anki s-sena d-dieħla. Dan jirriżulta minn analiżi ta' Ernst & Young li kienet ippreżentata l-ġimgħa filgħodu minn Tom Rogers, ekonomista minn Oxford Economics. L-ekonomista Rogers fisser kif l-investiment f'pajjiżna kompla jiżdied fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena u elenka kif il-qatt naqas għal 5.7% f'Lulju ta' din is-sena biex bekk Malta kienet it-tielet pajjiż bl-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Fil-fatt l-analiżi ta' Ernst & Young tisħaq li s-suq tax-xogħol f'Malta huwa wieħed b'saħħtu ħafna. Tom Rogers fisser kif huwa mistenni li l-qatt jibqa' taħt is-6% u li s-suq tax-xogħol mistenni jkompli jkun ta' sosten għal nefqa akbar u aktar robusta mill-poplu in ġenerali. Saret ukoll referenza għal ftehim bejn Malta u ċ-Ċina fis-settur tal-enerġija u l-ftehim li permezz tiegħu Shanghai Electric daħlet sħab fl-Ene Malta kien deskritt bħala wieħed li se jnaqqas id-dejn b'mod sostanzjali. Huwa maħsub ukoll li s-settur tas-servizzi jibqa' wieħed b'saħħtu u fis-snin li ġejjin se jkun akbar minn dak industrijali. Anke jekk il-ħarsa l-ġejjin hija waħda pożittiva ħafna, l-analiżi titkellem ukoll dwar l-isfidi li jistgħu jeżistu fosthom il-popolazzjoni li qiegħda tixjieħ u l-kompetittività. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li permezz ta' previżjonijiet bħal dawn qed ingħata ħarsa oġġettiva lejn kif sejra l-ekonomija ta' pajjiżna. Qal li minkejja li l-previżjonijiet huma pożittivi, il-Gvern xorta waħda jibqa' impenjat biex jaħdem għal aktar tkabbir ekonomiku.